L-avukat tal-Istat Chris Soler għandu ċans sal-ħamis 14 ta' Diċembru sabiex iwieġeb għat-talba li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista u jaġixxi b'mod immedjat quddiem l-obbligu li jwettaq dmiru dwar id-deal skandalus illi sar ma' Vital Stewart. Ħabbar dan id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija f'intervent li għamel waqt il-programm NetLife it-3 filgħaxija. Wara li dal-għodu fid-9:15 daħħalna din it-talba tagħna. Orti diġà ġiet assenjata il-kawża u diġà kien hemm min-naħa tal-imħallef numru ta' talbiet proċedurali anke għal tweġibiet għax intlaqat it-talba tagħna tal-urġenza. Jew biex inkun iktar preċiż, talab illi il-Gvern jew l-Avukat tal-Istat jiġi notifikat minnu fih iwieġeb sal-14 ċoe ġurnata li għada festa, qabel imbagħad ma jkompli jiddekreta anke fuq it-talba tal-urġenza, ħalli nkun preċiż. ċoe, jekk nieħdu din it-tip ta' proċedura kif suppost issir b'urġenza, suppost l-affarijiet jibdew jinstemaw, mhijiex kawża illi suppost iddum ħafna. Adrian Delija qal li dan se jkun pass ieħor sabiex il-poplu Malti u Awċi jingħata lura l-400 miljun euro li nsterqu mid-deal illi ġie kundannat mill-qorti għal darba darbtejn. Din hija dik li tisseħ kawża dikjaratorja. Jiġifieri x-xogħol il-funzjoni tal-qorti pratikament irid ikkonsisti biss billi jgħid dak li qed tgħid dak li qed jgħid il-Partit Nazzjonalista. Huwa minnu. Dik il-klawżola dak l-artiklu fil-Kostituzzjoni illi aħna qed niċċitaw, qed nikkwotaw. Ekku, u allura, veru jew le illi l-Avukat tal-Istat jista' jaġixxi b'modo proprju. U jiena mhux biss bħala politiku, ma anke bħala avukat fiduċjuż illi din il-kawża li għamilna għandha merit biżżejjed biex ikollna mhux fit-tul, meta ngħid fit-tul il-kawża tal-Vital ħadet 5 snin. Nittama li di tieħu numru ta' xhur, mhux snin, illi allura jkun pass ieħor biex jinbdew il-proċeduri għall-irkupru tal-100 ta' miljuni il-instera il-poplu Malti. It-3 filgħodu l-Partit Nazzjonalista fetaħ kawża oħra fi Qrati Maltin sabiex l-Avukat tal-Istat Chris Soler ikollu l-awtonomija neċessarja ħalli jkun jista' jwettaq ix-xogħol li huwa obbligat li jwettaq f'isem il-poplu Malti u Awċi. Dan hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela mhux qed iħalli l-Avukat tal-Istat u wettaq dmirietu. Dan għaliex meta Soler kien mistoqsi għalfejn għadu ma bediex jieħu l-passi neċessarji dwar id-deal skandaluż illi sar ma' Vital u Stewart u wastqar li hu jisma' biss mill-ordni tal-Prim Ministru. Id-Deputat Nazzjonalista Adrian Delija spjega li fil-waqt li l-Qorti tal-Appell sabet li l-Gvern Laburista nnifsu kien f'kollużjoni u f'konfoffo mal-kumpaniji barranin għaskapitu ta' but il-poplu, il-familji Maltin u Awċin għadhom qed jistennew li jingħataw lura il-mijiet ta' miljuni ta' euro li nsterqulhom. Il-Prim Ministru Robert Abela għadu sal-lum il-ġurnata ma fetaħx kawża kontra Vital u Stewart sabiex iroddu lura lil poplu Malti il-miljuni ta' euro li nsterqu fid-deal ta' 3 affarijiet. Fil-fatt fl-aħħar 10 xhur minn meta żewġ sentenzi tal-qorti ddikjaraw li d-deals ma' Vital u Stewart kienu frawdanenti, il-Gvern għadu m'għamel xejn biex iġib lura flus il-poplu. Bl-arbitraġġ li hemm għaddej bħalissa infetaħ minn Stewart u mhux mill-Gvern.